nagħmel ix-xogħol ta' sagristan. Jiena Christopher Bartolo, għandi 68 sena, ġili saqsewni għandi xlaqam. Le, jiena m'għandix laqam, però isejħuli is-sagristan. Għaliex jiena dal-aħħar 49 sena nagħmel ix-xogħol ta' sagristan. Is-sagristan għandu pen li jiftaħ il-knisja fil-għodu, li jarma l-knisja, indoqqu l-qniepel u ħafna affarijiet oħra. Hija ħidma verament sabiħa fejn fija rajt ħafna ġenerazzjonijiet ta' nies fosthom tfal, żgħażagħ li jagħmlu l-praċett, li jagħmlu l-griżma, li jiżżewġu u sfortunatament ġieli l-istess nies jiġu biex jagħmluhom il-funeral fil-knisja parrokjali tagħna. Dan ix-xogħol iwrittu tista' tgħid mingħand missieri fejn fl-1970 ġie maħtur mill-Kappellan Xkembri bħala sagristan tal-Knisja Arċipretali u mill-1976 jien, jiġifieri dawn is-snin kollha jimmarkaw 49 sena. Is-sena d-dieħla kil-Bambin irid f'Mejju li ġej niċċelebra l-50 anniversarju. U hawnhekk f'dan il-mument irid ngħid grazzi l-komunità Melleħija li tant għadha turini rispett u mħabba. U nirringrazzja wkoll lil ħafna nies li jgħinu fil-Knisja fosthom il-grupp Santa Marta, il-grupp tal-Qniepel u l-grupp li jgħinuni f'din il-ħidma ta' sagristan fejn f'dan il-ġranet narmaw il-Knisja. U hawnhekk rrid nerġa' ngħid grazzi l-komunità Melleħija li tant għadha turini rispett. Inta għandek xi laqam interessanti? Aqsmu magħna, ibgħatilna messaġġ jew kummentaw taħt.